L-opra Aħna Refuġjati kienet l-ikbar sfida għal Mario Sammut li għal dawn l-aħħar sentejn ħadem qatih biex ikkompona partijiet sostanzjali mill-opra Aħna Refuġjati u kien xogħlu li jagħmel l-arranġament mużikali kollu. Din l-opra oriġinali bil-Malti imtella għal programm ta' Valletta 2018 għandha l-partikolarità li l-orkestra u l-effetti akustiċi huma kollha maħduma fuq il-kompjuter. Xi ħaġa li offrit flessibilità sostanzjali u tefed din l-opra f'keffalija. Inkitbu opri bil-Malti oħrajn qabel, imma din hija opra kontemporanja. Ġifieri anke l-istrumenti, użajna ħafna strumenti li ma jintużawx f'orkestra s-soltu, ħafna Middle Eastern instruments ukoll, għax ovvjament nitkellmu fuq refuġjati. L-opra hija twila madwar siegħa u nofs u xogħol Mario kien li joħloq u jirrekordja l-kompożizzjoni tal-istrumenti kollha b'mod individwali fl-iċken dettal sabiex il-ħoss ikun reali. Saqsejnieh kemm kienet tkun kbira l-orkestra li kieku kellhom iġibu waħda waqt l-ispettaklu. Kieku rridu npoġġuhom kollha qudiemna ikun hemm 180, 180 xi ħaġa hekk. Laqqas kapaċi noqgħodhom naħseb illum. Imma sija twal ġifieri. Jien ħobb naħdem 16 sija straight għax biex jittellek tar xogħol, imma kelli xhur sħaħ li ta' 16 sija straight. L-opra għandha momenti differenti, imħabba, dwejja, til, u flimkien ma' Richard Merrill Brown ħoloq il-kompożizzjoni sħiħa li twassal l-emozzjoni differenti u takkumpanja l-kant f'din l-opra. Fir-rehearsals jinbidlu ħafna affarijiet fejn eżatt bażikament fl-aħħar 4 xhur kienet ħafna xogħol biex nbiddel nċaqlaq nerġa' nirprogramma. F'din l-opra nġi f'pajjiżna il-kontrotenur Spanjol Jose Hernandez Pastor li għandu leħen rari ferm. Ftit ta' snin li kont xrajt software ta' countertenor biex indoqqu u kien jogħġobni immens da. Eventwalment trid inkun naf minnu l-persuna sibtu kontatt jgħinih biex ikun eleja fl-opra. Sammut spjega li għal-kuntrarju ta' opri tradizzjonali, Aħna Refuġjati bil-kidba u direzzjoni ta' Mario Filippa Zoppardi toffri stil iktar ċinematografiku. Opra li wieħed jista' jsegwi fuq il-fosos tal-Furjana f'żewġ serati, il-lejla u l-ħadd fid-9 ta' filgħaxija.